Meta kien Ministru Karm Mifsud Bonnici flimkien mal-Ministri l-oħra ħa żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li l-Prim Ministru iddeċida li jagħti lilu nnifsu u lill-kabinett tiegħu minn wara dar il-poplu. Mifsud Bonnici kien fost il-Ministri li iddikjaraw l-akbar żidiet fit-dħul tagħhom bejn l-2008 u l-2010. Sas-sena li għaddiet l-eks Ministru Karm Mifsud Bonnici iddikjara dħul minn 3 sorsi: mill-kariga politika bħala Ministru u membru parlamentari, mill-Università ta' Malta bħala lecturer u mill-Uffiċċju Legali bħala avukat. Ħarsa sena b'sena kemm Karm Mifsud Bonnici ddikjara li qala mill-bidu ta' din il-leġislatura sas-sena li għaddiet. Fl-2008 Karm Mifsud Bonnici iddikjara ma' 76,000 euro. Fl-2009 iddikjara dħul ta' madwar 90,000 euro, jiġifieri 14,000 euro aktar mis-sena ta' qabel. Fl-2010, id-dħul iddikjarat ta' Karm Mifsud Bonnici kompla jiżdied għal kważi 95,000 euro. Fl-2011, l-eks Ministru Karm Mifsud Bonnici iddikjara dħul ta' kważi 74,000 euro. Jiġifieri b'kollox bejn l-2008 u l-2011, Karm Mifsud Bonnici iddikjara li daħħal ma' 335,000 euro. Fil-Parlament fuq mistoqsija tad-Deputat Laburista Luciano Busuttil sar magħruf li wara li Karm Mifsud Bonnici kellu jirriżenja mill-Ministru għaliex ġie sfiduċjat mill-Parlament fuq nuqqasijiet serji fit-tmexxija tal-oqsma tal-Ġustizzja u l-Intern, issa se jingħata allowance għal 6 xhur biex tagħmel tajjeb għal waqfien mill-professjoni tiegħu. Professjoni li iżda reġa' qabad mal-ewwel hekk kif ftit jiem biss wara r-riżenja, Karm Mifsud Bonnici nnifsu f'intervista stqarr li reġa' kien il-qorti fil-vesti ta' avukat. Fis-snin li għaddew Ministri u Segretarji Parlamentari li ma baqgħux membri fil-Kabinett bħala allowance ingħataw medja ta' 17,000 euro.